Nselmilkom nilqawkom għal programm ieħor Kuxjenza. Illum il-programm iddeċidejt li namlu dwar ir-rabta bejn in-neputijiet u n-nanniet. Fil-fatt, innotajt diversi persuni li nafjien personalment u nibda ngħid xeħlew meta jkollhom il-neputijiet, it-tfal ta' tfal, isiru jħobbuhom kważi iktar minn uliedhom. Dil-frażi smajta minn ħafna nanniet. Iżda llum fl-istudio għandi 4 persuni li l-koll tafuhom, il-koll popolari u li meta rajtom fuq social media u segwejtom rajt li mħabba li juru lejn in-neputijiet tagħhom. U magħna fl-istudio onorata li għandi 4 persuni li huma Tony Camilleri, magħruf aktar bħala l-Annej, il-Mendi Grimo, il-mara ta' Peppi, il-Natalie u l-Mario Mikallef, koppja tant ħelwa. Jiena dal-programm fil-fatt għamiltu għaliex veru intom speċjalment innotajt kemm tesprimu imħabba lejn in-neputijiet. U nibda bik, Tony, jiena niftakar inti fil-fatt għandek 4 neputijiet. Għandek il-Mattias, il-Ruth, il-Zeki u xek, u il-Ġin u xek. Il-Ġan, sewa. Jien niftakar però kemm kont titfa' fil-bidu għax dawn huma miżar l-oħrajn ta' Zeki. Llum Zeki kiber mhux ħażin, naf li jdoq il-kitarra, forsi ir-reġija għallimtu l-kitarra. Inti għallimtu l-kitarra, forsi ir-reġija stella ritratt ta' Zeki. Kemm għandu żmien illum Zeki? Issa għandu xi 25. Kiber. Xi ħaġa ġifieri kiber. Il-kitarra ġifieri illum il-ġurnata jdoq aħjar minni għax kif kont nitallem jiena differenti daka rock u ma nindaw li ħabtu rasom bil-kitarri u ħafna storbju, jiena kont iġed fuq il-folk. Imma kien jisma' minni, mhux biex niftaħar bija ta' ġifieri kont ngħidlu go for it. U għalija I'm very proud li irnexxielu għandhom grupp, għadhom kollha żgħażagħ ġifieri idoqqu dan. Il-mużika tagħhom ma nifhimiex imma apparentement sabiħa ħafna. Ma interessanti, niftakrek anke ġieli. U mbagħad għandi żgħar, Eżatt, ġimgħa fi programmi u l-oħrajn kemm għandhom żmien għandek il-Mattias, ir-Ruth u l-Ġan. Mattias għandu xi 11 jew 12, ma tantx inta fil-dan. Ġan xi sentejn iżgħar. Unbat il-Rutella. Rutella xie sema. Rutella tgħidilha. Għax ir-rutu. Ara r-Rutella tiegħi fejn qiegħda. L-ewwel darba li kellek neputi ovvjament kien Zeki. X'ħassejt? Għax din xi ħaġa li anke jien vera nixtieq nesperjenza forsi xi darba. X'ħassejt għax jgħidu li r-rabta magħhom tkun vera qawwija. Vera. Li għandek it-tfal tiegħek pereżu kibru għandhom il-familja tagħhom. U meta tarġ tibda mill-bidu li tara it-tifel jew it-tifla jitwildu, u mbagħad tħossok l-ispeċi l-lallu kemm hu sabiħ li nkun in-nannu. U għalija hija xi ħaġa kbira. Meta narhom peress daw it-tlieta kollha għandhom xi ħaġa differenti, wieħed fissat fuq l-electronics. Jekk għandek mobile problema, nannu, tiuli, ħan nirranġaħulek sakemm ma jirranġax. L-oħra tameli kung fu. L-laħwa. Minn dawk id-qotek u dan. U liħor futboler għal-futbol. Ġvi, kolla għandhom u ġver meta tarom mek tajt ħafna. Nħoss soddisfazzjon kbir u mħabba speċjali. Mħabba speċjali li daw mux jamlu kollox bik li jridu, minti jekk jamlu ġaħazina tattilom, jekk ommom tamillom xamet, u għajja ħallihom imbilli waqqalek daċxen. Għaddi ma wasalx fil-sistema tal-li, pa, tindaħalx, dawk it-tfal tijaj, ma tarax, u bat namillom, għajja miħaj. U meta tisma l-kelma nannu, l-ewel darba li smajt. Proud, imbat jena imbat għandi bicċa xogħol. Jiena tfal tiegħi qatt ma qalu li dadi, dejjem qalu li Tony. Għadhom sallum ġifieri, jekk jiġu daw it-tfal jgħiduli, pa, jew da, ngħidulhom intu qed titmelħu, għax dejjem mindu twildu kollha bdew jgħiduli, ara Tony, persi kont nkun ma' ħafna nies fix-xogħol tagħna konna u nitħalldu ma' ħafna nies. Daħlet bħala Tony u baqa' Tony. Il-nepotijiet li għattrom tajdu li Tony li tajdu li nannu u bil-qawwi.
Xeħlew. U l-ewwel darba li smajta, x'ħassejt? Mal-ewwel wieħed it was something fantastic. Li tisma' l-ewwel bikja, ovvjament ikun hemm il-ġenituri l-ewwel, u mbagħad jitlu n-nannit. Allora kif tarhom hekk, tibda tarhom vera sbieħ. It-tfal, jiena nħobbhom it-tfal, forsi nħobb tiegħi iżgħat minn ħadd ieħor, imma ġifieri kapaċi naħli l-ħin u nimla l-ħin tiegħi magħhom kemm jista' jkun. U nagħmlu ħafna affarijiet flimkien. Meta jiġu b'xi kord ġdida tal-kitarra, għalija dik xi ħaġa kbira. Issa wieħed minnhom Mattias intefa' fuq l-electronics, għalli taf xirrit għal-birthday mixer. Diġà. Għattela ngħidlek, fil-garaxx għandi l-apparat kollu li kelli jien li issa m'għadniex indoq, m'għadniex inkanda għattil ejja uħu kollox. Tifla tiegħi kollox ħandik Mattias. Xeħlew. Mendi, inti melekx ħafna, inti u Peppi, Nanniet, għandkom il-Gianluca ta' Xandru. Jina fil-fattek kont vera, ovvjament, għax peress li fil-Xandru tarbija. Fissret għalija u koll, meta sirt naf li se jkun missier. U affaxxinani it-tranquillità tiegħu meta kien se jsir papa u kemm kien ferħan. Però għalik, Mendi, u tista' forsi tisprimu wkoll għal Peppi, x'fissret għalik li tħaddan fidejk it-tarbija tat-tifel tiegħek? Ġmiel u miraklu basically għax ma tkunx tista' temmen. Imma jiena dejjem niftakar relazzjoni li kelli jiena man nanna tiegħi kienet idolu. Allura jiena nħoss dik l-imħabba nanna tiegħi kienet kollox. Allura jiena nixtieq issa ovvjament li dan it-tifel jarani kif jiena kont nara li nanna tiegħi. Jintih il-pariri, li nħobbu bla kondizzjoni. Taf kif li nixtieq ħafna affarijiet għalih, nixtieq li jkun bniedem ferħan. Fim dawn, jinkwetawni issa, jisni ġiri, qabel konna ninkweta fuq Xandru, issa, taf kif, għandi ħafna ħolm għalih. U fil-verità, jiena rajt ir-ritratti jixbaħ ħafna Xandru Żgħir. Nibda ngħid motof kif insejtu l-Xandru Żgħir. Għax tinsihom ta' tiskanta, imma vera jixbu ħafna li għandu mnieħru hekk naqra iżgħar u vera nara iktar gustus, ngħidlu tal-Xandru. Imma ħaġa sabiħa ħafna. Kif bidlitilkom ħajjitkom, għax anka Peppi, ġviri kien ferħan immens, kif bidlilkom ħajjitkom? Per eżempju, jien kon nieħu sem fid-drama, issa m'għadniex għax nibża li mbagħad ma jkollix ħin biżejjed għax irid naħdem. Ovvjament, fimti għandek l-affarijiet tad-dar. Allura issa ma nieħux sem għalissa għax irid ikolli dak il-ħin li jiena prezzjuż li nista' nqatta miegħu. Fimti, ġifieri ma rridx ikolli ħafna affarijiet li joħduni minn miegħu bħala ħin. U vera li ssirt tħobbhom iktar mit-tfal jew hija. Vera. Laqgħet tista' vera. Hekk. Però mbagħad tittoqgħod attent ukoll ħabba l-ġenituri, għażin jiġifieri inti bla ma trid qisek tkun trid qisu taraħ tiegħek. Vera, qisu taraħ hekk. U tittoqgħod attent imma għax inti qisek ma tistax tindaħal. Taf kif jiġifieri inti you have to keep your place jien inħoss ukoll. Ma tistax inti jisek tagħmlu tiegħek. Allura tkun tixtieq tagħmlu tiegħek. Iva, trid toqgħod attent. Ma tridx tindaħal, trid toqgħod attent ħafna, trid toqgħod tiġifieri. Yes, ovvja, għax inti meta jiena kelli tfal ma kienx ikun irrid min joqgħod tipo jiddettali jew jindaħalli, fimt? Imma jiġifieri tħossa li jiġifieri anke pereżempju jekk inkun ħa ħaġa xi jekol jew xi ħaġa nieħu permess, eżin ma tmux kun trid tittimgħu pereżempju ommu, fimt, u allura tipo ikollu żmien il-ħin tal-ikel u neħilu l-ġuħ tipo, fimt, ġifieri nieħu l-permess. U meta tara l-Peppi miegħu kif tara? Peppi mbagħad dak ma jimpurtax, Pereżempju dan ommu missieru għaw it-tifel u l-arsa tiegħu ma jridux jara television dat-tifel. Aħna ngħidu ma jridux jara television xejn, ma jridux. Imma meta jiġi joqgħod magħna, nħallu jara t-television. Tixalu u toqgħod ħara karozzi, lefissa fil-karozzi dat-tifel, għarit jara races, ta' sena 5 xhur tal-qasi twellu. Imma ġifieri mbagħad ngħidulhom isma' ħi, għajmin laħ jkun qiegħed magħna.
Daqxej diffiċli, ma jkunx hemm television biex hawn. Titħallina naqra, taf kif, vera, huma ma jridux jara television, imma u per esempio Hello, da ma jridux, ovvijament ma ntux Hello, dik għallija, ma ntux Hello. Imma li naraw jinna Miss Rachel jew għaw ħafna programmi, aħna najdulhom ħieħu duna paċenzja ftit television, mhux nħalluh jara television waħdu ta' noqdu miegħu, taf kif noqdu nkantaw u hekk, ġifieri. Xeħlew. Ma kontra li jridu huma. Għandi lil Natalie u lil Mario, grazzi ħafna atturi bravissimi fil-fatt li tnejtilkom prosa tas-sem tagħkom f'Każa Ċelestina, it-tnej li intom inti bellaħtni ma konċ naf li sej libsuk ta' mara d-darba, d-bellaħ. Kull zita qabel nibdew. Kif ħassejtek meta rajt il-żewġek għax qatt ma rajtu tal-libes ta' mara trasforma ruħu bħala mara anzjana. Ġibaħ l-loħtu, waħda minn kuntu l-bniet, propja. ħafna. U kellek xena, u għad kiku jinn nfaqa nitħaq, ma kienu toqgħod serja, u għaddejt minn qoddimu. Kif ħassejtek dak il-ħin? Ma tistax titħaq, ovvjament. Tkun qed tagħmel il-parti u ma tiġbed fuqek, ma tistax. Imma waqt li jkunu qed ilibsuh, nibda ngħid ara naqra Mario, x'waħda di. U għaditlu sew ħafna. Għaditlu sew. Ma vera proset. Mela, Niko. It's a challenge part u għalhekk tħalt għaliha. Proset. Dan biex ikkonvinċini. Proset imma, għax ħarġ qed toħroġ tajjeb ħafna. Niko, jiena Niko l-lum kiber mhux ħażin, l-lum kemm għandu? 18 sena, mela jiena ili nisma' fuq Niko 18 sena. Għaliex kull darba ngħid Niko u dejjem issemmuh dik l-imħabba kbira. Ħanibda bik Natalie u Mario. Niko, naf li tħobbuh ħafna, imma x'tiftakar ħanieħdok lura meta twilet, x'ħassejt, x'tiftakar Natalie? Kollox niftakar. Kien nistennew, ġifieri, u mbagħad ċemplunna, għallunna ejjax Dajan. Sorpriża ġifieri mhix. Fil-Christmas. Fil-Christmas kien. As if, sabdulhom da bis-serjetà, fil-Christmas, issa, u morna fil-waiting room, nistennew. Mhux wara ftit, ġifieri ħadet il-ħin tagħha Dajan, ovvjament bħal kulħadd. Narawa ħirġa bil-imħadda tkaxkar il-imħadda, hekk tmexxi l-imħadda, ara Dajan. Ħanqu minn hawn qalli oħtri mill-ewwel. U x'veru mar. Ġew għalina u Lek net sorpriża xien fl-10 ta' filgħodu għalli għax konna ħirġin. X'imkien. U għalli t-tifel Gordon, għalli dadi, għalli sandaħ għalli Dajan l-isptar. Mela, ġara, għalli naħseb li waslet. Ma konniex nafu li dik il-ġurnata propju. ċeħli. U kienet l-isbaħ Christmas naħseb li għat. Kelli twilet fil-miliet. Allura, peress li twilet fil-miliet, jieħu żewġ regali. Ovvjament, tnejn. Għax di vera nara mhux ġusta. Bla dubju. Jitwilet fl-ewwel tas-sena miskien u min jitwilet fil-. Vera mhux ġusta. Is-sena kollha. M'għandux għalfejn. U bat jiena inżomm, apparti nfizdu, imma nżomm iktar milli n-neputi ħabiberija kbira. Allura mhux darba u tnejn uħorġu morru nieklu, sifirtu, ħattu kruz. Senta ilu ħattu kruz jiena u biss. Għalli mu ġeja t-tela lem. ħajkunu huma jien miegħu biss. U Għattila lem, iskina. U għamilna ġimmat ngħidlek. ħadna pjaċir immens. Ħlif l-aħħar lejla. L-aħħar lejlu. Mamma mia. Lejlet li ħalna wasalna Malta. Għalli dadi, għalli zazah l-lum għanna party, għalli fittali għaw night club xinu, u l-vapu. Tlu joħrajt, għatlu importax, għatlu fiex jispicċa. Għalli xie ħada xurrum, għalli għatlu dajem. Għatlu li sibni fil-bar ta' soltu. Jafu. Għatlu kalla fil-kabina. Għatlu baru nistannik musan orqot. Għarrajt, għadaxu nofsi, għassiħu, issa tej, u tatni rasi. U tlaħriġ mill-kabina u nfittxu l-vapur kollu. Ma nistax insibu met. U f'daqqa waħda naħbat, ma kienx, ma tarax ruħ, ta' fissateta bil-ħodu. U naħbat ma Fredo, Alfred Zammit, l-eksintku tal-belt. Mar, għalli ġara, għax kien fil-kruż.
Għatlu n-nabutu ma nistax nsibu, madonna xaħsibijiet koru għadjali. Għaj bdejt nibza xorbu. Iġġildu tifawħ il-bahar, ma ġenniz. U bafta għawad nsobba nsibu f'bar, ekkwiet u dan, f'bar li l-mamurġ. Inkwitta xej. Iċċara nannu, iċċara. U Alfred għallin għasta ċempiltlu. Ita sew għallin ma nannu jini għatawnu. Unkwieta mbat. Imma mux, Niko mux it-tip li ħallina nikweta u laqaxxej. Għax jobdi u da. Imma daħlitlux frasu li għandu għallaqasi ċempilli. Walla volja. Jiet nistenni. Għalla volja du zaħir. Għallim ximma nimxie għattu le. Issa basta na fuqotaw, tista tabil il-lejl kollu, basta rajta kunaf, le, għalli. Samusaħ għalli, meta rajtu l-ewwel darba fidejk inti, Mario, x'ħassejt? Meravilja. Kif l-isptar ġabu l-ommu u l-inna, mbagħad għatlu l-gordin għatlu distanżommu. Meravilja. Kif l-isptar ġabu l-ommu u l-inna, mbagħad għatlu l-gordin għatlu distanżommu. Għallimel xejjet għalek ferħ kbir. U din il-frazi li għajdu tħobbu iktar mill-da. Jiena najt, illi orrajt, ejja ma najdux vera 100%, pero jien najt li mħabba differenti. Jiena ek naħseb. Orrajt, l-lum it-tifel tijaj fuq il-50. Ma jista' jkun għax it-tifel tijak issa kiber. That's right, yes. Mandux bżon lajnuna li kellu bżon ta' kien iżżar. Jista' jkun li għalek forsi, allura tarom iktar żżar, allura iktar tħoss li għandek. Ma nafx kif ikollok iktar ħina li jom. Diki. Dik ikollok iktar ħina li jom. Għax meta huma jkunu għadhom żgħar, titlesti għalek, titprepara. Jekk tkun taħdem iktarar, jiġu mill-iskola jew hekk titqgħod tismagħhom tħalli tħares lejla l-loġġ għax qed trid insajjar. Okej, kemm tista' jkun kont tihom imma mhux daskemm tkun tixtieq tagħtihom iktar. Tifhem? Għalhekk imma veru, mbagħad meta inti ikollok in-neputijiet, tħallihom jagħmlu li jridu. Illa għaliex jistgħu jwaqqgħu qabel kont tajt ħamġuli reġa, għax mansi li inti titlesti. Ma neti li jgħamil li jrid jista. Ma la jistana, no problem, qabel toqgħodx fuq is-sodda li tħannadhom ħan li ma rikollix nerġa' noqgħod nitbarazza u nerġa' nagħmel l-affarijiet, imma l-Niko go ahead ħanini. L-irwol tagħkom, ovvjament għall-oliedna nagħmlu minn kollox, imma hija ngħidu Tony sir taf illi wieħed mit-tfal jien naf ġi buljat l-iskola l-aħħar isqat. Inti, s-sirek? ħafna. U forsi jina ma taqblux miegħi, imma jekk bniedem ibbulijaħ u ħadd ma jgħinu, għallu go for it. Jekk daw qabdu miegħek. Imma xi tħoss dak il-mistoqsija tħoss rabja. Inkun irid inkissellu snielu lil ieħor. Tħoss dik ir-rabja. Ovvjament għallu ma rridhomx. Tħoss, imma naħseb forsi għan neputiet mendi ma nafx. Inti naf li tinkwita ħafna. Tinkwita bil-forsi. Jena jek kun ħajja, per eżempju, nosli differenti minn meta kont ma' Xandru. Kont inħallih joqgħod jilab, ikun avventurus iżej. Dan il-ħin kollu ma jmux jaqgħamil xi tarġa, ma jmux. Responsabilità qiegħed miegħek, dika tkun lek ikbar ir-responsabilità dak li nħossha. Jiġri iktar il-ħin kollu tiegħek ikun tiegħek, ifhimni, mhux għax ħanħallih jaqgħu da. Imma nħallih iktar dan ma nibda jimmodu fal-ħares iweġġaw rasu jew jinnaf jikser idu jew l-allura ħej. Ma rridx dal-ħafna joqgħod jaqbiżli u jagħmel għax nibża li jweġġa' taf kif. I would never forgive myself. Nibża ħafna li il-parents tagħhom u missierhom it-tfal tagħhom jafu li daw ħajgħu ħajweġġaw u qatt ma ġara xejn. Jiena jekk narhom edin, per eżempju, dejjem għallimtom jomu, l-ewwel ħaġa li għamilt għallimtom jomu, kont nilgħab water polo. Allora illum il-ġurnata sirt imur u naqbżu ma xorta neqpa fuq in-naħa ta' wara fejn jinżlu jomu. Alla volja kibru 12 sena u dan. Ħajibdew ħajamlu xi ħaġa u naf li fil-baħar kont qiegħed tajjeb. Imma l-inkwitt tiegħi li ommhom u missierhom
l-tfal tagħhom se jgħidu u ejja ton, u ejja, dawn hekk jiġri hekk jagħmlu. U per eżempju, jiena nibża ħafna kull meta kellhom it-tfal, babies għadhom jitwildu, taf kemm dom biex nerfaħħom. Għax kun tibża. Meta jtulu fuq idejja jagħmlu qotek u jibes ġebla. Għandek raġun. U dawk tibda tarhom itellaw l-hom saqajhom la u l-oħra li ma Għax ikunu tagħhom tagħmel U differenza. jgħati hekk imwerwer għax ħajġilu xi ħaġa. Wasalna lejla ħaratilkom għafżajtkom program ħażir immensament ħażir. Mario, jkun jkollok tagħti parir u nagħti lil Niko x'tajdulu xi ħaġa messaġġ sabiħ lejh, naf kemm tħobbuh. Li jibqa' li hu għaliex tifel tal-ħaġa mhux għax tagħna ma obbedjenti jobdi jistudja kif nixtiequh u dana u dejjem jibqa' jżomm saqajh mal-art bħal missieru. U nagħti fil-qasir. Jibqa' aħna nħobbuh bħalma jħobbu kulħadd. Bħalma kulħadd iħobb in-neputiet tiegħu. Jaf li aħna qegħdin hemm għalih, jaf li nħobbuh u jgħix ħajtu kif jrid. Mendi, meta jibda jifmek? Le, li jħobb lilu nnifsu, ħalli ovvjament ikun jista' jħobb il-ħadd ieħor u li japprezza t-talenti tiegħu, fimt li ikollu positive self-image u hekk għax naħseb hawn ħafna nies di sa tiddamage meta jikbru ikunu ftit damage tħabba fiha dil ħaġa li ma jkollhom low self-esteem u hekk, ġifieri nixtieq kieku li ikun ħobb lilu nnifsu, jara lilu nnifsu bħala jara d-dinja bil-maġija tipo, taf kif ukoll. Proset. Tony, l-neputiet messaġġ feraq qasir. Ngħidilhom jibqgħu kif huma bejniethom ishom aħwa. Meta jintaqgħu, ġifieri t-tlieta, it-tnej u tlieta li hemm u l-oħrajn u l-ieħor, jintaqgħu u jieħdu pjaċir b'xulxin u jinsew innannu għax jibdew jiġru l-emmuraw, imma it's nice to live with them. Proset, Tony, Mendi, Natalie u Mario, grazzi ħafna, vera napprezza li li tajtuni, dak kien kuxjenza l-lum, grazzi għal-kamera li għandi fl-studio, grazzi għal dak li għadin fil-kamera tal-kontroll u grazzi l-direttur Marco Spiteri, nerġa' nkun magħkom il-ġimgħa d-dieħla.